Skont sħarriġ xjentifiku li sar għat-tieni sena konsekuttiva mill-istatistiku Vincent Marmara kien hemm żieda sostanzjali fl-att ta' Maltin u Għawċin li jħossuhom kuntenti bħajjithom. Filwaqt li fl-istħarriġ tas-sena l-oħra il-persentaġġ ta' dawk li qalu li kienu kuntenti bħajjithom kien ta' kważi 61%, il-persentaġġ tela għal 77% din is-sena, żieda ta' iżjed minn 16%. Ir-riżultati tal-istħarriġ ġew ippubblikati il-ħamis filgħodu waqt it-tieni edizzjoni tal-konferenza dwar l-Istat tan-Nazzjon li ġiet organizzata fil-Palazz Verdala fuq l-inizjattiva tal-konsulent fil-komunikazzjoni strateġika Lubondi u ta' Vincent Marmara b'kollaborazzjoni mal-Uffiċċju tal-President. L-istħarriġ sar bejn 28 ta' April u 9 Mejju li għadda minn fost kampjun ta' iżjed minn 1000 ruħ minn 16 il sena l fuq. Vincent Marmara innota l-istħarriġ ta' din is-sena b'differenza għal dak tas-sena li għaddiet sar wara li kienu tneħħew il-biċċa kbira ta' restrizzjonijiet tal-pandemija. L-istħarriġ wara wkoll żieda sostanzjali fin-numru ta' dawk li huma ottimisti dwar il-ġejjieni huma iżjed minn 41% ta' dawk li pparteċipaw fl-istħarriġ ta' din is-sena li jemmnu li se jkunu qed jgħixu aħjar fi żmien sena. Fl-istħarriġ tas-sena li għaddiet, din ir-rata kienet ta' ftit iżjed minn 30% jew kważi 11% inqas. F'din il-kategorija naqsu l-indeċiżi f'waqt li żdiedu wkoll dawk li jħossu li mhux se jkunu qed jgħixu aħjar fi żmien sena. Dawn ir-riżultati bla dubju jirriflettu il-fatt li gradwalment il-pajjiż sejjer lura għan-normalità ta' qabel il-pandemija. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll li iżjed minn 78% qalu l-istandard tal-għajxin tagħhom u daqs il-medja, dan filwaqt li kważi 16% qalu l-livell tal-għajxin tagħhom u ogħla mill-medja, kienu biss 6% tan-nies li qalu l-livell tal-għajxin tagħhom u inqas mill-medja. Dwar id-drittijiet, mill-istħarriġ jirriżulta li iżjed minn 67% qalu d-drittijiet tagħhom qegħdin jiġu imħarsa sew. Fl-istess waqt, iżjed minn 25% qalu drittijiet tagħhom jistgħu jiġu imħarsa aħjar, kienu biss 5.7% li qalu drittijiet tagħhom mhux jiġu mħarsa. Il-maġġoranza tal-Maltin u l-Għawċin li ħadu sehem f'dan l-istħarriġ iżjed minn 80% qalu li ma jixtiequx li twildu f'xi pajjiż ieħor. Mill-banda l-oħra, iżjed minn 12% qalu li jixtiequ li kieku twildu f'pajjiż ieħor f'waqt li ftit iżjed minn 7% wieġbu li ma jafux. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif hemm qaċċ għal festi tradizzjonali li jitqiesu bħala l-aktar aspett importanti tal-kultura Maltija.